it-tlieta tas-27 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 10, versi minn 38 sa 42. Huma u sejrin daħlu f'raħal u leqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li nislet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu: Mulej, m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss? Mela ejdilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha: Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa u Marija għażlet l-aħjar sem li ma jittieħdilix. Il-kelma tal-mulej tifkir lilek Kristu. Hi il-paċi ta' Kristu li tirrenja f'darek u fil-ħajja personali tiegħek. Ġesu kien iħobb iżur id-dar ta' Marta u Marija u kien jifraħ bil-mod kif kienu jilqawh. Fir-rakkont qasir tal-lum naraw iż-żewġ temperamenti differenti f'Marta u Marija. Marta kienet tħobb isservi, imma l-ansjetà tagħha waqt li kienet tistenna lil Ġesu biex jgħid xi ħaġa għanqlet fiha nuqqas ta' serħan u paċi interjuri. Min-naħa l-oħra, Marija, bl-attitudni sempliċi u mimlija fiduċja, kienet attenta għal dak li kien jgħid Ġesu billi poġġiet bil-qiegħda f'riġlejh. Hi donna ntebħet li l-aktar li ried li mgħallem f'dak il-mument kienet l-attenzjoni u l-preżenza tagħha. L-ansjetà u l-preokkupazzjoni isommuna l-bogħod milli nisimgħu u nagħtu lill-mulej l-attenzjoni sħiħa tagħna li hu jixtieqna nagħtuh. Il-mulej jistedinna nagħtuh il-ħafna ħsibijiet u ansjetajiet tagħna għaliex huwa ta' min jafdah u jista' jissodisfa kull bżonn minn tagħna. Il-grazzja tiegħu teħlisna mill-inkwiet żejjed tagħna. Inti tfittex lill-mulej b'attenzjoni? U l-mulej isib f'darek post li jilqaw u jonorah? Meta tirċievi lil Ġesu fl-Ewkaristija, tista' tgħid li Ġesu fik sab il-ferħ li kien isib bil-mod kif kienu jilqawh in-nies li ħabbewh u femuh? Kemm toqgħod f'riġlejn Ġesu preżenti fl-Ewkaristija, fil-kappelli tal-adorazzjoni li għandna mxerdin mal-gżejjer tagħna, biex toqgħod tisimgħu ikelmek f'qalbek u jimlik bil-paċi u s-serħan li hu biss jaf jagħti. Mulej, li nkun fil-preżenza tiegħek huwa ħajti u l-uniku ferħ tiegħi. Eħlisni mill-inkwiet żejjed u mill-ansjetà ħalli nkun nista' nagħtik l-attenzjoni tiegħi b'qalbi u moħħi kollu kif int tagħtiha lili bil-preżenza tiegħek dejjem ħajja fis-sagrament tal-Ewkaristija. Amen.